Iċ-ċentru għar-riabilitazzjoni f'Raħal Ġdid huwa referenza għal numru ta' persuni li jagħmlu użu mis-servizzi tiegħu. Persuni b'diżabilità jirrikorru f'dan iċ-ċentru biex mal-volontiera jwettqu xogħol differenti f'workshops li twaqfu apposta. Ta' kull sena fiċ-ċentru għar-riabilitazzjoni jittella festin għal persuni li jagħmlu użu mis-servizzi tiegħu. Din is-sena attendew il-fuq minn 200 ruħ fosthom il-President ta' Malta George Abela u d-Deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia. George Abela mhux biss faħħar ix-xogħol li jsir minn ċentri bħal dawn iżda esprima wkoll ix-xewqa li dawn jinfirxu f'aktar lokalitajiet biex il-persuni li jagħmlu użu minnhom ma jkollhomx għalfejn jitilqu l-komunità li jgħixu fiha. Bl-istess mod Anġlu Farrugia qal li persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom għandu jkollhom serħan tal-moħħ li se jsibu appoġġ tul ħajjithom kollha. Meta jkollok tfal li jkunu b'diżabilità mentali in partikolari, il-problema tal-ġenituri tkun sa jiġri minnhom wara l-mewt tal-ġenituri. U allura qed ngħid li l-Partit Laburista huwa dan huwa xi ħaġa li aħna qegħdin nippreparaw biex ikun hemm leġiżlazzjoni fejn is-soċjetà tkun marbuta li tirrispetta d-drittijiet u tara li jkunu rispettati d-drittijiet wara l-mewt ta' ġenituri.